U weda 287 tal-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista tajt dan. Jissok tal-investiment f'impjanti sportivi madwar Malta u Għawdex u faċilitajiet sportivi ta' l-ogħla livell. F'dan l-isfond, il-Gvern eżatt sentejn ilu kien ħabbar il-proġett tal-White Rocks Sports and Leisure Village mingħajr iżda ma kellu xejn konkluż. Il-qalba tal-White Rocks Sports and Leisure Village se tkun qed tospita dixxiplini differenti bl-aqwa diżinn u faċilitajiet ippreparati minn esperti barranin. Bekk f'Malta sarna wieħed mill-ikbar faċilitajiet multisportivi fl-Ewropa t'isfel. Sentejn wara li tnieda il-proġett minn dak kollu li qal il-Prim Ministru ma hemm xejn. F'dawn is-sentejn il-Gvern irrapporta biss dawk li sejjaħ bħala progress fin-negozjati. Negozjati li skont Lawrence Gonzi f'Ottubru tal-2010 kellhom ikunu konklużi ftit ġimgħat biss wara. Sentejn wara li tnieda il-proġett, il-Gvern baqa' ma ħabbarx lanqas id-data ta' meta dan il-proġett għandu jibda. Proġett li suppost kellu jieħu 5 snin minn meta jinħareġ il-permess għalih. Lawrence Gonzi kien ukoll wieħed li se jinħolqu mijiet ta' impjiegi ġodda. F'dan il-proġett iridu jinħolqu tal-inqas 800 impjieg ġdid. Minn dak li ntqal minn Lawrence Gonzi sentejn ilu suppost li bħalissa fil-White Rocks għaddej proġett maġġuri bilan li jservi ta' dar għal 40 dixxiplina sportiva. Il-proġett tal-White Rocks Sports and Leisure Village kellu jinkludi House of Sports, ċentru ta' xjenza sportiva, kulleġġ sportiv kif ukoll park tal-familja. Minn dan kollu iżda baqa' ma sar xejn.